Gvern Laburista mmexxi minn Joseph Muscat ma jamministrax, iżda jmexxi. Kien dan is-sentiment li spikka f'attività politika fiċ-ċentru Laburista ta' Ħalqurmi. Bil-mexxej Laburista jinnota kif meta ħadd ieħor jara l-problemi u jipprova jaħrabhom, dan il-gvern jaffronthom, jellibhom u minnhom jara kif jagħmel biex joħloq l-opportunitajiet. U għata definizzjoni mill-aktar ċara ta' xi jfisser li jkollok gvern li jmexxi. Li tmexxi ifisser illi inti toħroġ miż-żona ta' sigurtà tiegħek. Tmur iġġib ix-xogħol, tmur issib il-problemi, dawk il-problemi issolvihom. Tara mhux li tali kif jisbaħ, kif jgħid il-Malti, imma fil-verità tali x'injidla ma xtejt il-ġurnata kieku tkun itwal kapaċi nagħmlu aktar xogħol. Innota wkoll li meta jkollok gvern li jmexxi ikun miftuħa l-aktar kritika u għalija jrid iwieġeb b'serenità u tranquillità. Il-Prim Ministru elenka numru ta' sitwazzjonijiet f'setturi diversi li juru kif dan il-gvern mhux qed jamministra iżda qed imexxi. Ewlenin fosthom l-istrateġija tal-Air Malta li ssir il-linja tal-ajru tal-Mediterran. Il-ġimgħa d-dieħla l-Air Malta ħatħabbar illi mhux sempliċement inkomplu niftħu l-ajruporti aħna u l-postijiet fejn immorru aħna bl-Air Malta u ġifieri nġibu n-nies minn hemm. Imma ħankunu qegħdin niftħu żewġ linji, żewġ vjaġġi, wieħed bejn Sqallija u Londra u l-ieħor bejn Sardinja u Londra. Bl-istess mod li ftaħna diġà vjaġġ bejn Sqallija u Vienna. F'diskors ta' statista li ħares lejn il-passat bi kburija u sodisfazzjon, iżda b'ferm aktar kuraġġ u entużjażmu lejn il-futur, Joseph Muscat qal li fi żmien li ġej se jibqa' jħares il-qudiem pożittività. Din hija l-mentalità mhux ta' Joseph Muscat, hija l-mentalità ta' dan il-moviment. Hija mentalità li qiegħda hekk biex tibqa'. Din hija l-mentalità li fi kliem il-Prim Ministru il-legat tagħha trid jitħalla għaliex qed ngħixu fl-aqwa żmien ta' pajjiżna. Żmien ta' aspirazzjoni li se jkompli jitjieb u li se jwassal biex il-ħolm kollu li qatt kellna bħala pajjiż, bħala poplu, iseħħ, temm jgħid il-Prim Ministru Joseph Muscat.